Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. San Pawl illum fl-ewwel qari mill-Ittra lill-Filippin jgħidilna aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. Mhux faċli. Ikonna l-mentalità ta' Kristu. Mentalità li tfisser tiċċekken. Kif se jispjegalna hu stess. Mejja nitolbu li nikbru f'din il-mentalità. Li nibqgħu niġġieldu ħanakkwistaw din il-mentalità. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu, l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna. Iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li aħna l-koll natuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wedid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostol il-Filippin. Ħuti, aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu u li għad li kellu in-natura ta' Alla ma qadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa in-natura ta' irsir, sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla qollih mis-smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkub tiegħhom
u kull il-sin jistqar Ġesu Kristu u il-mulej għal glorja ta' Alla il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira flimkien. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Inrott il-wedit tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jieklu l-fqajrin u jixbaw. Ifaħħru l-mulej dawk li jfittxuh. Ħajtgħix qalbhom għal dejjem. Flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Jiftakru t-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u qudiemu jinxteħtu r-razzezz kollha tal-ġinus. Għax tal-mulej hi s-saltna u fuq il-ġinus kollha is-saltan. Lilu jqimu il-bnedmin. Flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħu. Ixandru il-sidi l-nisel li għad jiġi. Ixandru il-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwielet. Dan għamel il-mulej. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu għall-mejda, meta semgħuh jgħid dan, qallu ħieni min jiekol fis-saltna ta' Alla. Iżdu wieġeb. Wieħed raġel għamel pranzu kbir u stieden ħafna nies. Meta sar il-ħin għall-ikel, bagħat lill-qaddej tiegħu għand il-mistednin biex jgħidilhom ejjew għax ġalest kollox. Imma l-koll xorta waħda bdew isibu xi skuża. L-ewwel wieħed qallu xtrajt talqa u jeħtieġ li mmur nara nitolbok tadirni. Ieħor qallu xtrajt 5 barrin u sejjer nara x'jagħtu nitolbok tadirni. Ieħor qallu iżżewwiġt għalhekk ma nistax niġi. Il-qaddej reġa' lura għand sidu u qallu kollox. Is-Sinjur b'korla fuqu qal lill-qaddej tiegħu ħaffef, oħroġ fil-pjazzett u t-traqat tal-belt u daħħal hawn il-foqra u l-matuba l-omja u t-sopob. Il-qaddej imbagħad qallu sar kif ordnajt int, Sinjur, u għatemm il-wisa. Qal is-sit lill-qaddej oħroġ fil-modijiet u fl-għelieqi u ġiegħel in-nies tidħol ħalli dari timtela. Għax kif ngħidilkom jien, ebda wieħed minn dawk li kienu mistiedna ma jduq l-ikel tiegħi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dejjem b'xi skuża fil-komma. Kemm nieħu gost dawn l-espressjonijiet Maltin għax fihom tant sens. Dejjem b'xi skuża fil-komma li tfisser tara kif iddabbar rasek, tara kif teħles, ma tridx li tilqa l-istedina ta' dak li jkun. U hekk ġralhom dawn tal-parabbola. U Ġesu qal din il-parabbola b'raġuni. Ir-raġuni kienet waħda li mhux kulħadd jilqa l-istedina ta' Alla l-imbierek. U ma tinsewx kienu qed jitkellmu fuq
حيني من ياكل الخبز في السلطنة تالا. عاش في الفانجيلو تا قبل الجورنata ta' qabel Ġesu tkellem fuq is-saltna talla u kemm huwa li aħna tajjeb li nidħlu f'din is-saltna talla. U allura dawk li kienu madwar Ġesu qed jgħidu ħieni min jiekol fis-saltna talla, imma Ġesu qed jgħidilhom imma jkun hemm min huwa mistieden u ma jidħolx fis-saltna talla, ma jkunx irid ikollu x'jaqsam mas-saltna talla, ma jkunx irid jaċċetta l-istedina li qiegħed jagħmillu Alla l-imbierek. U inti tgħid kemm hu iblaħ. Kif ma taċċettax l-istedina li jagħmillek Alla l-imbierek? Noqdu attenti għax nista' nkun jien. Kemm qiegħed naċċetta l-istedina li jagħmilli Alla l-imbierek. Għax mhux inbilli tmur għall-istedina kif iġġib ruħek. Kemm għandek dak li jgħid San Pawl fl-ewwel qari lill-Filippin illum il-mentalità ta' Kristu. Aħna jrid ikollna il-mentalità ta' Kristu li ċekken lilu nnifsu obda sal-mewt u sal-mewt tas-salib. Għalhekk għallollih bl-isem li hu fuq kull isem biex fis-sema u fl-art kull irkoppa tinżar kubteja qudiemu. U biex naċċettaw l-istedina li jagħmlilna kuljum Alla l-imbierek irid ikollna din il-mentalità, din il-ħsieb kif jaħseb Kristu. Li ngħidulu grazzi l-Alla l-imbierek. Nibdew minn hemm. Grazzi li qed tistedinni. Grazzi li tixtieqni. Grazzi li tridni nkun ħdejk miegħek biex naqsam fil-mejda tas-saltna ta' Alla. U din il-grazzi mhux biss ngħiduha bil-fom imma bl-istil tal-ħajja tagħna. Ikollna dik il-mentalità ta' Kristu li niċċekknu, induru lejn l-oħrajn, ħonruhom u ngħidulhom kemm hu sabiħ li tilqa' l-istedina li jagħmillek Alla l-imbierek. Kuljum biex tkun miegħu, biex tieħu sehem fil-mejda tiegħu. Stedina kbira li jagħmlilna Alla l-imbierek. Inkunu ppreparati u ma nġibu l-ebda skuża u tassew nieħdu sehem fil-mejda tal-mulej. Impoġġu issa quddiem l-artal tal-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. U nitolbu għall-Knisja fi żminijietna biex tkun hi wkoll strument tajjeb f'idejn Alla li twassal l-istedina tiegħu lil kulħadd, lill-omja, lit-tsopob, il-kulħadd, ħadd m'għandu jibqa' barra mill-istedina tal-Alla l-imbierek. Nitolbu. Buk mulej. U nitolbu l-mexxejja tal-ġnus biex ma jibżgħux mill-istedina li jagħmel Alla lilna l-koll biex nieħdu sehem fil-mejda tas-saltna tiegħu, saltna ta' paċi u sliem, saltna ta' ġustizzja u mħabba. B'dan il-mod id-dinja tgħix f'armonija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal kull min għaddej minn momenti diffiċli f'ħajtu u forsi ma tħoss l-istedina li jagħmel Alla l-imbierek, anzi tħossu l-bogħod, tħossu ma jridx jaf bik Alla l-imbierek, imma l-istedina qiegħda hemm, il-mulej Alla qiegħed hemm b'mod speċjali għal kull min għandu ċirkostanzi ibsin f'ħajtu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal Malta tagħna. U anke biex il-mulej jibgħat ix-xita fejjieda f'waqta biex artna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha. Nitolbu.
اسمعنا نطلبك مولاي. نطلبوا għall-eżis mejtin tagħna li nemmnu li f'ħajjithom ippruvaw mill-aħjar li jistgħu jilqgħu l-istedina tal-mulej biex issa jmorru jgawduh għal dejjem fil-mejda tiegħu fis-saltna ta' dejjem. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Mulej Alla tagħna, iftħilna moħħna u qalbna, ħanarfu l-istedina tiegħek. Ma nġibu l-ebda skuża biex ma nieħdux sehem fil-mejda tiegħek. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna l-kottra tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr. Għat li int xejn ma tinħtieġ it-tifħir tagħna, imma inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, floli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna, floli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal:
خودوا ويشربوا منه الكل. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla, Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu biex nilqgħu l-istedina tiegħu ta' wlied ta' aħwa u liet l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfru lil min u ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu il-ġid imwiegħed lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma' talb tagħna. Dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, dħul ġenna l-erbieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk kulli titint kif fis-semek da fl-art.
خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب بس أخلصنا من كل دني آمين. سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية كبركنت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة موتانا سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة موتانا آمين. سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء ومبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة موتانا سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء ومبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة موتانا آمين. سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء ومبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا سليم آمين. عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء ومبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا سليم عليك آمين. ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء ومبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا آمين. سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء ومبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا سليم آمين. عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء ومبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا آمين. سليم عليك ماريا بجراتيا مملية المليمية مباركنت فوسط النساء مبارك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا آمين. Gloria al Messier والابن والسبيرتو سانتو. كيف كان في البدو إسا وديم ويقبل ديم تديم آمين. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب بس أخلصنا من كل دني Slim għalik آمين. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkajnt fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة Slim موتانا għalik آمين. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة موتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة موتانا Slim آمين. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا وفي الساعة موتانا آمين. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna.
O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talbtana, dak li tbilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberka int fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija imberka int fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imberka int fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imberka int fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imberka int fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imberka int fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imberka int fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewa u tamatana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn, tijek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. U niftakru fl-erwieħ tal-Purgatorju, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xeba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob Om għalina, il-Knisja, itlob Om għalina, il-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob Om għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob Om li għalina, tistħoq l-imħabba,
اطلب علينا tal-aġeb, اطلب علينا tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qiba, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħniena, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب torri علينا ta' David, اطلب torri علينا ta' Lavorju, اطلب dar علينا ta' Deb, اطلب علينا arka tal-aqda, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella fis-sema, اطلب علينا sultana ta' Rożarju imqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, حنا لينا itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, ħaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Bastian Martri, اطلب علينا San Turrocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk
li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem qadis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.